It-tlieta filgħodu uffiċjali tal-Awtorità tal-Ippjanar ħadu azzjoni kontra scrapyard illegali li tinsab f'taħarbat limiti ta' Birzebbuġa. Dan wara li ħarġet azzjoni diretta fil-konfront taż-żewġ sidien aħwa. Meta waslu fuq il-post wieħed mis-sidien tal-scrapyard John Bonnet ostakola l-aċċess li jagħti għall-għelieqi permezz ta' gaffa. Dan fil-waqt li fil-qorti talbu mandat tnibizzjoni biex ma tkunx tista' tittieħed l-azzjoni fuq proprjetà tagħhom qabel tingħata deċiżjoni mill-qorti. Stħarriġ li għamel One News jikkonferma li diġà saru 4 azzjonijiet bħal dik li ttieħdet it-tlieta filgħodu, bit-tnejn minnhom li jmorru għall-1996 u 2 oħra fl-2014. Bejn dawn is-snin qatt ma ttieħdet azzjoni effettiva minkejja li l-art hija fuq diżett u l-ħmiġ u l-imbarazz li ntefa' fiha ikerraħ l-ambjent. Intant waqt il-medja pruvat tagħmel xogħla fuq il-post membri mill-familja li jmexxu dan is-sit, insulentaw ġurnalisti kif ukoll kameramen li kienu fuq il-post. Din ma kienx l-unika okkażjoni fejn seħħew inċidenti simili f'dan is-sit, hekk kif it-tnejn ta' wissu li għadda, kamera person ta' One News u ta' Times of Malta sfaw attakkati minn raġel li kien fuq il-post wara li marru biex jirrapurtaw nirien kbar li ħakmu din l-scrapyard. Intant l-Awtorità tal-Ippjanar qalet li huwa l-impenn tagħha li telimina scrapyards illegali bħal dawn li m'għadhomx aċċettabbli fis-sena 2016.